Ir-residenti tal-Iklin u l-madwar bħalissa mħasba ferm b'applikazzjoni proposta għal pompa tal-petrol li tkopri madwar 3000 metru kwadru ta' art rurali f'żona barra l-iżvilupp tal-Balal. Ftit inqas minn 300 metru bot minn pompa oħra fl-istess triq limiti ta' Ħalarawr. Il-Kunsill Lokali tal-Iklin qed joġġezzjona bil-qawwa l-bini ta' din il-pompa tal-petrol ġdida. Is-sindku tal-lokalità Anthony Dalli tkellem ma' Net News fuq il-preokkupazzjoni tal-Kunsill. Bħala Kunsill Lokali tal-Iklin mod unanimu preokkupati ħafna minn din il-proposta ta' kostruzzjoni ta' petrol station fejn hija wkoll qed issir fiż-żona barra mill-iżvilupp l-ODZ li fiż-żona rurali tal-Iklin, dik li l-ewwel waħda. It-tieni li hemm petrol station fil-viċin tagħha, allura ma nifhmux għaliex għandu jkun hemm ukoll pompa tal-petrol oħra. Dan meta il-policy tagħmilha ċara li l-pompa tal-petrol ġdida m'għaddix issir f'distanza ta' 500 metru minn waħda eżistenti. Għalkemm iż-żona proposta tinsab f'Tal-Balal, ir-residenti tal-Iklin se jintlaqtu direttament bl-iżvilupp. Impatt fuq l-Iklin huwa li art b'ħamrija agrikola sa tintelef għal kollox. Madwara wkoll ħafna telf ta' ħitan tas-sejjieħ u wkoll l-arja li iġibu l-fuels fil-lokal tagħna. Din hija inaċċettabbli, il-Planning Authority qed nissuġġerixxu aħna li mill-ewwel tirrifjuta dan il-permess biex inkomplu ngawdu l-arja u l-pajjeżaġġ u l-kampanja li għandna madwar l-Iklin.